Il-ħatra ġew fetħu l-każini taħt il-kontroll ta' numru ta' miżuri biex jipprevenu t-tixrid tal-COVID-19. One News żar żewġ lokalitajiet biex jara l-andament ta' dan il-jum wara li l-każini jkunu fost dawk li l-aktar intlaqtu mill-miżuri marbuta mal-pandemija. Fil-fatt, f'Ħalaxa, Marvi Kabela, il-President tal-Għaqda Mużikali San Giuseppe, stqar li dan il-jum kien ilu mistenni. Il-qajna b'sodisfazzjon kbir dan il-moment ħanajdu hekk. Jien naħseb mhux aħna biss bħala għaxqin, viċin tagħna u bħal Tarxin ukoll u il-lokalitajiet kollha ħanajtek ta' madwar Malta u Għawdex il-każini kollha illi kienu qed jistennew illi jiftħu wara 8 xhur magħluqin u ħadd ma seta' jattendi ġewwa l-każin. Spikkat it-bissima fost dawk preżenti li stqarru magħna b'sens ta' ferħ li qed iħossuhom kuntenti li reġgħu lura fuq il-mejda tal-każin. Għalina l-Giuseppini hija rebħa kbira għaliex wara da żmien kollu bil-seta tas-soċjetà magħluqa illum arġajna ħadna l-ħajja grazzi għad-deċiżjoni li ħa l-Gvern. Issa għall-inqas għaddej konna dejjem inġamin ħlift l-amma kienx hemm għad-dinja kollha, issa fl-aħħar mill-aħħar qed naraw id-dawlu ingawdu l-festa kif nistgħu nobdu mar-regolamenti ovvjaw. Kuntenti ħafna u nirringrazzjaw il-Gvern li tagħna din l-opportunità u jalla l-affarijiet jibqgħu għaddejjin kif inhu. It-Tarxiniżi sibnihom jiċċelebraw il-festa ta' Marija Annunzjata. Tkellimna ma' membru tal-Għaqda Soċjali Madonna tad-Duttrina f'Ħal Tarxin li fissrilna dan il-jum għall-għaqda soċjali. Reopening terġa' tgħid bil-kbir għax terġgħu nibdew nitlaqgħu flimkien. Nies avolja merraħa stess, kważi li xhur sħaħ ma narahom jiena soltu nkunu niltaqgħu kuljum hawn. Dawk preżenti qalulna li l-ftuħ tal-każini kienet deċiżjoni għaqlija. Wara ġimgħa ta' xogħol dak li jkun imur jagħmel sija mal-ħbieb, jieħu birra u jiena fil-każ tiegħi ilma. Naħseb li tintaqgħu tgħid kelma hu, ħaġa sabiħa hu. Illum meta nħossni qiegħed qowm issa hu. Qabel isek kull ma tagħmlu bil-kontrabandu. Jiena membru tal-kumitat hawnhekk. Tidħol hawnhekk tkun sitta min nies pereżempju bil-kemm ma tiddejjaqx naqra ħabba l-sitwazzjoni kif kienet. Naħseb li kienet deċiżjoni għaqlija. U qabel tlaqna, laqdiet kellhom biss messaġġ wieħed xi jgħaddu. Nixtieq minn hawn appella li kemm jista' jkun kulħadd iżomm mal-miżuri u ħalli ma jbagħti ħadd u nibqgħu kemm jista' jkun nippruvaw għaddejn u ndawru din ir-rota. Nitlob ħanejtek nagħti parir biex kulħadd joqgħod attent, inżommu mal-miżuri ħalli għall-inqas nibqgħu miftuħin mhux jiġrilna forsi xi ħaġa u jkollna narġgħu nagħlqu l-bibien tagħna.